Wara li l-Gvern kien imġiegħel mill-Kummissjoni Ewropea biex jirrevedi l-Budget 2012 illi ppreżenta 8 ġimgħat ilu u mitlub inaqqas l-ispiża tiegħu b'40 miljun euro, il-Ministru Tonio Fenech mhux qed jeskludi li jieħu miżuri oħrajn sabiex ikompli jnaqqas l-ispiża. Mistoqsi minn One News se jkunu dawn il-miżuri, Tonio Fenech ma qal x'inhuma iżda wieġeb hekk. L-eżempju jeżisti u fl-2009 ġa għamilnieh dan it-tip ta' eżerċizzju konna waqqafna task force li l-Gvern baqa' jżomm. Tonio Fenech qal li t-tnaqqis tal-40 miljun euro se jiġi billi ma jimtlewx dawk il-postijiet kollha tal-ħaddiema li jirtiraw. Però aħna f'sena jispiċċaw 1600 ħaddiem mal-Gvern. U l-Gvern qed jistma' illi effettivament jekk minn dawk l-1600 aħna nofshom inkunu ma rreplejsjajnihomx, allura nkunu well above dak illi anki għandna bżonn bħala target. Jirriżulta iżda li bil-kontra ta' dak li qal il-Ministru Fenech matul l-2011 il-Gvern wiegħed li kien se jimpjega persuna waħda għal kull tnejn li jispiċċaw minn miegħu, iżda minflok għal 1550 ħaddiem li spiċċaw ġew impjegati 1650 ħaddiem ġdid. Tonio Fenech iżda konferma li se jkun qed jonqos l-overtime. Fuq l-overtime iva qed nitolbu iktar attenzjoni. Għal-Ministru Fenech l-ekonomija miexja fit-triq tajba u l-ħtija tnaqqis fir-rating minn Standard & Poor's hija biss tal-kriżi fiż-żona euro. Il-rating qiegħed jinżel minħabba ċirkustanzi li hemm barra.